Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura investiment li sar fil-pixxina tal-Klabb Akwatiku ta' Birzebbuġa, l-unika pixxina fuq barra fin-nofsinhar ta' Malta. Stqarrija tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru spjegat li l-pixxina ġiet magħmra b'sistema moderna ta' heat pumps u b'kopertura ġdida biex l-ilma jinżamm f'temperatura adattata matul is-sena kollha. Intqal li bekk l-atleti, il-membri tal-klabb u residenti jistgħu jibdew jużaw din il-faċilità matul is-sena kollha. Il-Prim Ministru Abela fisser dan il-proġett bħala wieħed verament komunitarju li saħħaħ l-attività soċjali u sportiva fil-lokalità. Għalli din l-inizjattiva tkompli tikkonferma li l-komunitajiet lokali jinsabu fil-qalba tal-viżjoni u l-ħidma politika tal-Gvern. Innota li dan l-investiment jirrifletti sinerġija bejn diversi entitajiet fosthom id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi, Sport Malta, ir-rappreżentanti ta' dan il-klabb sportiv u l-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa. Semma wkoll li dan il-proġett iġib miegħu benefiċċji finanzjarji sostanzjali għall-klabb li s'issa kien ikollu jħallas biex juża pixxini oħrajn fix-xitwa. Għalli dan il-proġett jimxi jitfit minn inizjattivi oħrajn li qed jieħu l-Gvern f'din il-lokalità, inkluż dak ta' reġenerazzjoni tax-xatt li se jitwettaq b'investiment ta' 12 miljun euro u li mistenni jibda fil-bidu tas-sena d-dieħla. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia irrimarka li din il-ħidma kollaborattiva f'Birzebbuġa qed wassal biex isiru għadd ta' proġetti li jgarantixxu kwalità ta' ħajja aħjar u ambjent isbaħ u aktar sigur għall-komunità u residenti. Semma li fil-bidu tas-sena li ġejja fost l-oħrajn se jibda jinbena post ġdid għall-klabb tar-regatta.